Id-deċiżjoni dwar it-tieni salarju lil Prim Ministru, Ministri u Segretarji Parlamentari ittieħdet fl-laqgħa tal-Gabinett fil-5 ta' Mejju 2008, ftit wara li Lorenz Gonzi rebaħ l-elezzjoni ġenerali. Dakinhar kien inżamm kollox mistur. Id-deċiżjoni tal-Gabinett li ħarġet fil-pubbliku f'Jannar li għadda kienet tgħid li anke l-Speaker u l-Kap tal-Oppożizzjoni kellhom jingħataw din iż-żieda. Joseph Muscat kien minnu fih iddikjara li fi żmien meta l-familji qed ibatu minħabba l-għolli tal-ħajja, il-kontijiet tad-dawl u l-ilma u n-nuqqas ta' xogħol ta' kwalità ma kienx jagħmel sens li l-politiku jingħata żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa. Il-kap tal-Oppożizzjoni wieħed li meta jirċievi l-ħlas se jagħti kull ċenteżmu għal fond ta' karità immexxi mill-imħallef emeritus Filip Xiberras. Il-ġurnal The Times ikkonferma li l-kap tal-Oppożizzjoni qatt ma rċieva ebda ħlas u issa l-Gvern iddeċieda waħdu li ma jagħti l-ebda żieda lill-kap tal-Oppożizzjoni. Id-deċiżjoni tfisser li Lorenz Gonzi u l-Ministri tiegħu se jibqgħu jieħdu żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa filwaqt li l-għaqdiet tal-karità li Joseph Muscat kien se jgħaddilhom il-flus mhuma se jieħdu xejn. B'kollox fuq perjodu ta' 5 snin il-flus għall-karità kienu se jammontaw għal fuq minn 130,000 euro. Ma jridux jgħadduhomlhom. B'hekk ifisser li Lorenz Gonzi qed jiċċaħħad dawn il-flus għal kawżi tan ġusti.